Habib, il video li andi ali come l'um. Gli tratta duar il fake profiles. Nasse kul ħadd jaf xi huma fake profiles. Eżempju kien hemm xi ħadd, eżempju tkun mara, tagħmel witch ta' xi ħaġa oħra jew ta' xi tfajl oħra differenti tkun xi attriċi, jew kien hemm xi raġel jagħmlu wiċċ ta' raġel ieħor, u anke xi attusa xi kelb, insomma, dak jidulhom fake profiles la inti ma turix witchek propja fuq il-Facebook, għax ovvja tkun beżjaħ, alright? Issa llum jien tippoeżija fuq daw in-nies, tajjeb, mela, skużaw da xejn ta' għandeħu nagħmel ċari, mela nixħelu dan, alright? Mela, din il-poeżija jisima' lil-fake profiles, iddedikata l dawk in-nies li għax huma beżija jibżgħu juru wiċċhom fuq Facebook. U bekk ikunu jistgħu jgħidu, jitnejku bin-nies, jagħmlu kummedji biex huma iħossuhom safe. Tajjeb, mela għalikom lill-fake profiles. Kemm hawn fake profiles vera narhom tan-nejk minn wiċċ ta' għattusa u minn stampa ta' xi kejk. Sakemm ma jaqbdux miegħi lili ma jdejqunix, għax jekk joqogħdu jgħajruni, ħbieb magħhom aktar ma jarawnix. Imbagħad ikolli raġun li jien lilhom naqlalhom għax jekk tkunu demel ma nimxix tajjeb magħhom, meta ma turux minn intom turu li tkunu beżija u demkom taħt il-blata bekk tinħbew ngħid għalija. Min m'għandux jaħbi wiċċu u jurjaħ, imma għax ikun chicken u mill-ħadd ieħor jaħbiha. Ħallikom bil-fake profile aħjar tagħmlu xi ħaġa għalġid mhux taqbdu ma' ħadd ieħor u wara kollkom rid, għax intom tipprendu li ħadd ma jkellimkom, imma mlu bħali lest li jqfilkom. U meta xi ħadd jgħajjarkom u bħali kumblikkun, intom mhux se tirrapurtawh bil-profile tagħkom wiċċ ta' dragun. U dik kienet il-poeżija li ktibtien għal dawk kollha li huma fake. Tajjeb, jiena l-fake profiles kif qed ngħidilkom. Hekk narhom, ħudu għalikom kemm tridu. Min jagħmel fake profile kelma waħda totalja, beżjaħ. Tajjeb, nispjera li il-video li kelli għalikom uġobkom bieb u narakom għal-video ieħor m'għandux. Il-lejn it-tajjeb.